Il-Tony Abela għaliex ma tlabtux ir-riżenja? Għax jekk jirriżenja u jkollok tirriżenja inti? Jien m'għandix inżid xejn iktar ma dak li qed il-bieraħ fir-rigward tal-każ dwar ħalsafi li kelli ngħid issa qedtu. Dwar ir-riżenja però mhux ħad titkellem? Dwar dak li kelli ngħid issa qedtu. Dejjem titkellem fuq political responsibility. U dejjem tajt li l-gvern tal-ġurnata mhux qed jerfa' responsabilità politika. Issa qed terfaħħa responsabilità politika ta' żball li għamettejt inti. Naħseb jienet li l-affarijiet setgħu saru aħjar, naħseb li dak li kelli ngħid qedtu f'dan ir-rigward u l-istorja responsabilità li kellha tinġarret. Il-bieraħ inti stess għadt li Tony Abela kieku kien kandidat tal-elezzjoni ġenerali kien ikollu jirtira, kien kont iġġellu jirtira l-kandidatura tiegħu. Inti bħal Tony Abela kont taf bil-każ kollu, kompliċi miegħu jekk saret xi ħaġa ħażina li kif ammettejt inti stess saret xi ħaġa ħażina. Tikkanċella l-kandidatura tiegħek? Jienet li l-każ seta' ġie ħendeljat aħjar nittama li mmorru għal kampanja pożittiva mhux nibqgħu għaddejjin fratt ta' kampanja negattiva li issa dejjet il-kulħadd fil-fehm. Kont taf bħal Tony Abela? Fejn isir żball li jkun żball ovvju, ma joqgħodx jidur mal-lewża, jgħid isma' dan sar żball. Kif ħankunu nistgħu nikkoreġuh? Kun hemm waqtiet li dak l-iżball jiġi kkoreġut b'riżenja, kun hemm waqtiet oħra jiġi kkoreġut permezz ta' azzjoni li tittieħed wara huma aspetti differenti. Mistoqsija tiġi waħedha, inti x'se tkun qed tagħmel jekk bl-istess scale ta' dak li qed tissib li għadha x-xajra. Ir-responsabilità inġarret f'dan il-każ inġarret b'mod sħiħ, b'mod komplet. Min ġarrab il-responsabilità? Ġarra responsabilità Dr. Abela bil-mod ta' kif aġixxa u ta' kif refa' responsabilità. Għax keċċa l-persuna. Għadu hemmhekk fil. Kif għadu hemmhekk Tony Fenek, kif għadu hemmhekk nies oħra. X'responsabilità ġarri ġifieri kif inti għad b'riżenja nhar is-sibt li għadda, ma riżenjax Tony Abela x'hekk s'issa? Qed fost oħrajn qed ukoll illi l-affarijiet illum il-ġurnata jridu ħarsu lejhom biex immorru mill-ġdid lejn kampanja pożittiva. Kieku Tony Abela kien kandidat, kient titlob li jirtira l-kandidatura tiegħu. Jekk dan l-iżbal jiġġustifika li int titlob li tiġi jirtira tal-kandidatura tiegħu, kif ma jwassalx għal riżenja minn kariga ħafna iktar importanti għaliex dan huwa deputat mexxej tal-partit tiegħu. Naħseb il-Partit Nazzjonalista għadu qed jasset fin-negattività, nħarsu l-qudiem pożittività għalina il-każ issa rridu wieħed li jimxi l-qudiem. Fejn ħajkonna jew xrob, jiddependi kif inkunu fil-ħinijiet, jew xrob, jew war bejn xrob l-ġin l-Island Sanctuary, jew nkella wara l-Island Sanctuary. Grazie.